Pumpiru volontier sofrew xi ġrieħi meta fil-lejl li għadda kienu qed jiġġieldu nirien qawwija li ħakmu numru ta' mħażen u uffiċini fil-qasam industrijali ta' Bumarrat. Dawn in-nirien bdew għal ħabta 8 ta' filgħaxija tal-ħamis, meta fuq il-post marru mill-ewwel membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili b'numru kbir ta' vetturi tat-tifi tan-nar, fosthom dawk ġodda speċjalizzati għall-oqsma industrijali. One News informat li fl-imħażen kien hemm ippakkeġġjar, kartun u affarijiet tal-plastik li komplew jagħmlu sitwazzjoni aktar delikata. Dawn in-nirien ġew kontrollati fis-sija ta' dalgħodu, iżda ħaddiema tat-tifi tan-nar baqgħu hemmhekk matul il-ġurnata biex jiżguraw li s-sitwazzjoni kienet taħt kontroll. Dwar dan il-każ kiteb fuq il-midja soċjali l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri il-bieraħ filgħaxija fejn serraħ ras kulħadd li ma kienx hemm nies maqbudin ġewwa. Dan fil-waqt li dalgħodu awgura fejqan ta' malajr lil ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili u lil volontier li sofrew xi ġrieħi fl-operazzjoni delikata. Il-Ministru sostna li għandu biss kliem ta' tifħir u ringrazzjahom tal-ħidma biex iżommu lil poplu sigur.